F'nofs il-lejl li għadda intemm iż-żmien tal-ġbir tad-dokumenti tal-votazzjoni. Mit-total ta' votanti eliġibbli 356,832 għandhom f'idejhom id-dokument tal-votazzjoni 341,351 persuna. Tilfu id-dritt li jivvotaw għaliex ma ġabrux id-dokument tal-votazzjoni 15,312 persuna, jew 4.3% tat-total tal-votanti eliġibbli. Imqabbel mal-aħħar elezzjoni ġenerali kien hemm żieda żgħira ta' 0.2 punti perċentwali fil-voti li ma nġabrux. Din id-darba ma nġabrux l-aktar voti il fuq minn 2400 fit-12 distrett li jinkludi l-Mellieħa u San Pawl il-Baħar. Dan kien segwit mill-10 distrett li jinkludi l-Taslima u l-San Ġiljan fejn ma nġabrux 2000 vot bl-eżatt. Mill-banda l-oħra inġabru l-aktar voti fis-6 distrett li jiġbor fih il-Ħalqormi, is-Siġġiew u Ħalluqa. Minn dan id-distrett fadal fidejn il-Kummissjoni Elettorali 663 vot, anqas minn 2.5% tal-votanti eliġibbli. Fl-Strong Room in-Naxxar hemm diġà 22,335 vot li jirrappreżentaw il-voti midfuwa fit-3 ijiem ta' votazzjoni bikrija li saru s-Sibt, it-Tlieta u l-Ħamis. Il-maġġoranza assoluta tal-poplu Malti huwa msejjaħ biex jivvota s-Sibt. Il-120 post tal-votazzjoni bejn dawk f'Malta u f'Għawdex jiftħu fis-7 ta' filgħodu u jagħlqu fl-10 ta' filgħaxija. Biex tivvota trid tieħu miegħek id-dokument tal-vot u tmur fil-post indikat fuqu. Persuni li għandhom 75 sena jew aktar u l-persuni b'diżabilità se jingħataw preċedenza fil-kju il-ħin kollu. B'dawk bejn is-60 u l-75 sena se jingħataw preċedenza bejn is-sija u l-5 ta' wara nofsinhar. Permessu wkoll biex jaqbżu l-kju dawk li se isifru s-Sibt stess li huma mitluba juru lill-Pulizija fil-post tal-votazzjoni prova id-dokumentata tas-safar. Il-Kummissjoni Elettorali tfakkar li mhux permess tlajjar jew nies li jieqfu jitkellmu fil-postijiet tal-votazzjoni u l-viċinanzi. Fil-postijiet tal-votazzjoni l-użu ta' mobile phones, teħita ritratti u video huwa projbit bil-liġi. Mal-għeluq tal-postijiet tal-votazzjoni fl-10 ta' filgħaxija tas-Sibt l-attenzjoni ddur fuq is-sala tal-voti fin-Naxxar fejn dak il-ħin stess jibdew jinfetħu l-kaxxi tal-votazzjoni bikrija u l-voti jibdew jitpoġġew wiċċhom l-isfel f'direzzjoni waħda f'kaxxi tal-kartun. Dan il-proċess jibqa' għaddej sakemm jinfetħu l-kaxxi kollha, inkluż dawk li jkunu ġew mill-lokalitajiet. It-tieni fażi tal-proċess ser tibda l-ħadd fid-9 ta' filgħodu, meta l-voti jibdew jintwerew wieħed wieħed u jibdew jiġu skenjati. Meta l-voti kollha jkunu ġew skenjati u ttieħdet deċiżjoni dwar id-dubjużi, il-Kummissjoni Elettorali tiskatta l-Count Engine li fi ftit sekondi jagħti riżultat, inkluż il-5 kandidati eletti fuq kull distrett. F'dak l-istadju, ir-riżultat ikun wieħed proviżorju għaliex id-delegati tal-partiti għandhom sa 4 sigħat ċans jiddikjaraw qbil dwaru mal-Kummissjoni Elettorali. F'dak il-mument, il-Kummissjoni Elettorali tkun f'pożizzjoni toħroġ ir-riżultat uffiċjali li mbagħad jiġi ppreżentat lill-President tar-Repubblika it-2 filgħodu.